Mela darba jien kont miexi bil-kelb, mux tiegħi ta' ħaddieħor, X'kien il-kelb? kien beagle. Oh, mamma. Dawk jamlu. Jamlu. U dal-kelb l-istess kif qed ġajisku ħadd jiggustaħ, għax inti l-għar ħaġa tista' tagħmel f'ħajtek li tiggusta l-klib ta' ħaddieħor. U mixi bih fil-Marsa Scala Waterfront, tajjeb, li għandha bżonn dawra by the way. U waqt li miexi bil-kelb, da kien hemm wieħed miexi b'ħoddok, tajjeb. U jiena qed inżomm ċinga u timparla mhux qed nagħti każ. U f'daqqa waħda dal-ostra kelb kellu hotdog f'ideh. Aw bħalux. U kien jekk xatt għandu bigil jaf kemm jieklu fast. Ġvida għas ċans. U kemm huma ħallelin. U ħallelin ta' vera sewwa. X'ismu ħadlu l-burger aw l-ostra hotdog tajjeb. U jaqas kelli flus fuqi. Biex ngħidu isma' il-kelb mhux tiegħi jiġri qas ħassejt il-bżonn. Inti l-kelb. Essaċ. Għax ma tajtux il-kelb. Bil-ħoddok kollox. Kważi bġivi beda jirrabja miegħi. Fimt speċi ta' għax xu din l-dog, jim xu din l-dog, kien biċċinka, kien kollox mhux sorti għaj. Inti għatti U beda jimxi bil-nostra hot-dog hekk, ħaraj meta jimxi bil-hot-dog nimxi bihek. Ver, bit-nejn, u tabdu. Dik l-istorja tiegħek. Hotdog bit-nejn tabdu. Eżattu.